flimkien għal-pajjiżna biex inkomplu nibnu fuq il-viżjoni li biha dħalna fl-Unjoni Ewropea. Issa rridu nħadmu pjan biex l-għodda Ewropea tissarraf fi żjed ġej tal-kulħadd, iżjed opportunitajiet għaż-żgħażagħ, flimkien innaqsu l-kompetizzjoni inġusta fuq is-self-employed Maltin, flimkien nipproteġu l-ibra u l-ambjent aħjar u nibnu mill-ġdid ir-reputazzjoni ta' pajjiżna li tagħmilna kburin. Flimkien naslu